B'investiment ta' madwar €1,000,000 se jiġi riġenerat it-tsuntir tal-Knisja Parrokjali ta' San Nikola fis-Siġġiewi. Dan tħabbar waqt żjara tal-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Burch hekk kif spjega li se jkun id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi li se jwettaq din ir-riġenerazzjoni. Fil-fatt tul konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies ġie spjegat kif ix-xogħlijiet għar-riġenerazzjoni tat-tsuntir tal-Knisja Parrokjali ta' San Nikola fis-Siġġiewi mistenni jinkludi l-qluħ tal-madum tas-siment eżistenti, it-tneħħija tal-materjal ta' taħt il-madum, it-tqejjid ta' sodda tal-konkos, il-bini ta' pedamenti tal-konkos u tal-ġebla tal-franka taħt it-turġien, it-tqejjid ta' pavimentar ġdid tal-qawwi u tqejjid ta' turġien ġodda tal-qawwi. L-Arċipritt tal-Parroċċja tas-Siġġiewi Father Joseph Mifsud qal li l-komunità tapprezza dan l-investiment. Bħala parroċċja qatt ma stajna nidħlu finanzjarjament għal dan il-proġett ta' 3/4 ta' miljun. Allura bħala komunità tas-Siġġiewi, komunità parrokjali napprezzaw ħafna din l-inizjattiva. Minnaħa tiegħu il-Ministru Ian Burch sostna li l-infrastruttura mhix biss it-toroq, iżda anke spazji bħalma huma t-tsuntieri u l-pjazzezz li huma postijiet fejn il-komunitajiet jinġabru ta' kuljum u allura huma r-ruħ ta' kull belt jew raħal. Fis-Siġġiewi għandek tsuntier mill-iktar antiki illi għandu prestiġju wkoll li se nkunu allura qed naħdmu mal-parroċċja ħalli l-komunità tkun tista' tgawdi minn infrastruttura aħjar. Ix-xogħol mistenni jibda lejn l-aħħar ta' din is-sena u jintemm fl-ewwel parti tal-2023.